Ser ikunu madwar 20,000 il-persuni li mistennija jiġu f'pajjiżna fi żmien il-Presidenza biex jattendu għal xi waħda mill-iktar minn 200 laqa li se jittellew f'Malta. Laqat li l-għanijiet tagħhom ivarjaw u li dwarhom tkellimna ma' Victor Camilleri, id-direttur eżekuttiv responsabbli mit-taħriġ u l-programm tal-Presidenza Maltija. Għandna kważi 14 il-meeting ta' li kienu informal councils li jom jattendu l-Ministri, għandna xi 8 jew 9 attivitajiet oħra high level li nistennew ukoll li jiġu nies high level, Ministri u nisek. Mbagħad għandna numru mhux ħażin, kważi 200 ta' attivitajiet, events, laqat ta' esperti u ta' nies oħra biex jiddiskutu l-issues illi kunu għaddejjin fi Brussels. Camilleri saħaq dwar il-bżonn ta' sinerġija u ħidma konġunta bejn Malta u Brussell. Dan fid-dawn li laqat f'pajjiżna jikkumplementaw dawk li jsiru fi Brussell. Id-diskussjoni li jsiru hawnhekk ikunu fuq suġġetti u jkollhom agendas tal-istess tenur li jkun hemm fi Brussels. Però rridu nkunu ċari illi f'Malta ma jsirux deċiżjonijiet illi mbagħad jittieħdu fi Brussels. F'Malta jsir ħsieb, riflessjoni, konsultazzjonijiet li jgħinu l-proċess ta' Brussels jasal fit-tmiem tiegħu. Spjega kif minn Brussell se jħarsu lejn pajjiżna mill-lenti ta' kemm se jirnexxilna nikkonvinċu lil membri jaqblu biex titgħed deċiżjoni mill-Ministri fuq leġiżlazzjonijiet proposti mill-Kummissjoni. Minn Malta imbagħad se nħarsu lejn il-Presidenza minn aspett differenti. Għan qawwi tagħna li fil-Presidenza nġibu kemm jista' jkun lil Brussels lejn Malta u nuru x'qed isir Brussels biex il-poplu Malti jifhem ukoll ix-xogħol li jsir kuljum li ħafna minnu huwa moħbi. Il-Presidenza Maltija hija imsejsa fuq 3 pilastri: programmazzjoni u taħriġ, loġistika u midja u komunikazzjoni. Ħidma li fost oħrajn tikkonċerna l-laqat li se jsiru, fejn se jsiru, meta se jsiru, kemm se jiġu nies u l-arranġamenti kollha meħtieġa għal dawn in-nies. Iżda mhux biss. Increasingly dal-aħħar xhur sar ħafna xogħol ukoll fuq il-communications, kif se nippreżentawx qed nagħmlu fil-Presidenza. U naħseb dal-ġranet li ġejjin se taraw ħafna riżultati ta' dan. Għax biex ngħidu hekk il-campaign li ħsibna biex nagħmlu biex nispjegaw x'qed isir u x'beħsna nagħmlu daqt jibda.